Il-Gvern Laburista jemmen bisħieħ f'soċjetà ġusta li tagħti l-istess ċans lil kulħadd mal-Partit Laburista ta' fejjed filwaqt li mal-Oppożizzjoni Nazzjonalista ma tafx. Dan kien il-messaġġ ewlieni f'konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Laburista li ġiet indirizzata mill-President tal-Partit Ramona Attard u mid-Deputat Naomi Kakija. Il-konferenza saret l-għada li fil-Parlament beda id-dibattitu dwar l-emendi fil-liġijiet tal-IVF. Il-President tal-Partit Laburista fakret li waħda mill-proposti ewlenin tal-Manifest Elettorali Laburista għall-elezzjoni ġenerali li għaddiet kienet li l-liġi tal-IVF tiġi emendata fl-ewwel mitjum tal-Gvern ġdid. Din il-liġi se tindirizza fost l-oħrajn il-bżonnijiet ta' dawk li jagħmlu ċikli repetuti ta' IVF li ma kinux suċċess, kif ukoll ta' persuni b'kundizzjonijiet ġenetiċi serji li affettwaw il-vijabilità tal-embrjun jew inkella il-ħajja tat-tarbija, speċjalment f'każijiet meta ikun hemm ftit xhur ta' ħajja minħabba dawn il-kundizzjonijiet. Dawn l-emendi ifissru aktar ħajjiet. Dawn l-emendi jirriflettu wkoll id-diskussjoni li l-Partit Laburista kellu ma' min qed jistenna dawn il-bidliet sabiex isir ġenitur. Uħud minn dawn il-persuni qatt mhux ser jitkellmu fil-pubbliku, iżda tkellmu magħna u tkellmu magħna anke wara id-dibattitu tal-bieraħ. Hija nnutat li min-naħa l-oħra il-Partit Nazzjonalista se jkun assenti u se jimbotta il-biża' dwar dan is-suġġett. Ramona Attard innutat li proposta numru 106 tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista kienet tajt li kieku tela fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista kien se jħallas għal dawk li jmorru jagħmlu l-IVF barra minn Malta. Madankollu għax il-Partit Laburista qiegħed jimbotta il-qudiem il-proposta li dan it-trattament isir blaħlas f'pajjiżna, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ħarġet kontra. Minnaħa tagħha d-deputat tal-Gvern Naomi Kakija rimarkat li l-politika tal-Gvern Laburista iġġib bidla pożittiva. Osservat kif dawn l-ewwel jiem ta' din il-leġislatura reġu uraw forzi politiċi bi prioritajiet differenti. Il-Partit Laburista baqa' iffukat fuq kif se jirriforma biex pajjiżna kulħadd jingħata l-istess opportunitajiet b'hekk tonqos id-batija f'waqt li jkun hemm l-opportunità għal iżjed ħajjiet u fuq kollox għal iżjed kuntentizza. Dawn il-bidliet kuraġġużi mhux biss jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-ġenerazzjonijiet preżenti imma anke ta' dawk futuri. Emendi illi ser jagħmluha possibbli biex uliedna stess ikollhom l-opportunità li jsiru ġenituri. Din ir-riforma hija turija ċara tal-impenn li għandu il-Partit Laburista biex l-1000 proposta fil-manifest elettorali tiegħu jinbidlu f'1000 kisba.